minn ħarfa għatajn dwar tarif li wieħed tajjeb li jkun jaf meta jiġi biex installa panelli li ġġeneraw enerġija mix-xemx. Aktar ma jgħaddi żmien, aktar qed taraw familji jinstallaw il-PVs fuq il-bejt tagħhom. Speċjalment illum il-ġurnata li għawlajnuna fuq dawn is-sistemi. Ġejt ħarfar biex intaqa' ma' Gottfried konsulent tagħna biex miegħu jtini aktar tarif dwar wiex għandu wieħed ikun jaf meta jiġi biex jixtri u jinstalla dawn is-sistemi. Gottfried, nirringrazzjak tal-qgħad istedina biex tiġi hawnhekk tispjegana daqsxejn tina tarif dwar il-PVs. L-ewwel ħaġa, kif taħdem din is-sistema? So, bażikament il-paneli fotovoltaiċi li l-enerġija tagħhom tiġi bażikament mix-xemx, tikkonvertija mix-xemx għal elettriku li l-oxidu huwa DC current, kurrent tipu bħal tal-batteries, u mbagħad sistema oħra li jgħidu l-inverters tikkonverti l-elettriku minn DC għal AC kif tkun għandu bżonna fid-djar tagħna l-Maltin residenzjali u kommerċjali. Aktar ma tkun kbir sistema jew single face jew tista' tiġi three face bħal sistema. Għaliex għandi ninvesti din is-sistema? Sewa, bażikament il-bambin tagħna riżorsi sabiħa li hija xemx. Hija bżonn minħa tagħna li mix-xemx li għandna nikkonvertjaw din l-enerġija fi flus u f'enerġija nadifa mix-xemx. Aktar u aktar fejn bħalissa hemm il-sussidju għaddej ta' 50% sa massimu ta' 500% li bniedem familja tista' tibbenefika minn dan sussidju u tista' sistema biżejjed li tiġi l-enerġija tagħha jew biex toqtol kont u għawmin ukoll għal dawk familja meta nċaħlu l-enerġija li tista' taqla l-flus ukoll mis-sistema ta' panel fotovoltaiċi. Ġifieri dan huwa mhux tal-li biss enerġija nadifa, tal-li li hu enerġija li qed taqla l-flus, ma tieni ħaġa jista' għandek power station tiegħek sta li ħadd ikkonvertiha 25 sena garanzija, ġifieri. Gottfried, kont naħseb li għal dan l-intervista kont toħodde fuq xi bejt fejn xi sistema tal-PVs, imma ġibtni hawnhekk din il-fabrika. Aħli ġejna hawn. Mela, bażikament Malta kuħadd jaf hija iżola. L-ammont ta' melħ li għandna fl-arja jew ammont sostanzjali. Aħna u jien personali, il-sistema li għandha tkun li żżomm il-pannelli, jifier l-istruttura, l-structure li żżomm il-pannelli għal 25 sena, relevanti kollok pannelli 25 sena garanzija u l-istruttura ta' taħta mhix soda biżejjed għal elementi ta' Malta, allura l-għalhom ġejnaw biex nuru n-nies il-proċess li hu l-aktar ħaġa importanti wkoll biex iżżomm l-istruttura f'posta li tkun tajba għal elementi. U kif se jkun għal irinħat li tagħmel f'Malta. Għawek nu ħanuru l-proċess kif jibda l-materjal jitqatta skont il-familja, skont il-bejt, peress li praticament għaw minnu kulħadd għandu il-design tiegħu. Għax min għandu xi apromortorja, min għandu xi bini li ma ġembu. Tailor-made għal kull klient, sewa, dejjem nimxu ma' regoli tal-awtoritajiet, però hekk il-proċess ħanuru huwa nitqatta l-materjal, jittaqab, u mbagħad jingħaqad il-frame, mill-frame da kollu huwa wara huwa kollu materjal galvanizzat. Meta jingħaqad il-frame, sewa ħanerġgħu morru għal proċess importanti li huwa il-metalizing. Galvanizing fuq galvanizing biex niftehmu. Paul, xinhu l-vantaġġ li jkolli dan it-tip ta' galvanizing fuq dawn l-istrutturi li qed naraw hawnhekk dawn strutturi li fuqhom qed jaħlu wkoll il-pannelli tax-xemx. Sowa, mela, il-vantaġġ huwa li inti qed tipproteġi. Jan ħadid għal ċertu tanta żmien mis-sadid. Dak huwa vantaġġ li aħna l-imdita li għandna hawnhekk tipproteġihom. Għax jekk tagħmel ħadid wrong hawnhekk passa ta' żeba l-ambjent tagħna jmurlek malajr. Speċjalment naħseb anke Paul għal dawk in-nies li għandhom xi proprja taħdejn il-baħar. Fejn il-baħar huwa ħafna aħjar, ħafna huwa aħjar li jkollok tipproteġi dat-tip ta' żingu metalizing. Daka huwa hawnhekk kif qed taraħ inti, jipproteġu ħafna, anke kif qed taraħ il-kwalità tiegħu, il-finishing tiegħu m'għandikx xejn ikollok nixu kollu lix. Wdiri aħjar milli kieku kelli aluminium. Ħafna ħafna aħjar mill-aluminium. L-aluminium jirabbi ċertu corrosion, dan mhux se jirab biex jipprotettu iżjed. Għandek saħħtu iżjed mill-aluminium. Għandek il-corrosion mista tara. Fuqu, għax huwa protett bizzingu, li huwa fuq, 98% fuq. Waħda mill-affarijiet li kieku kell naħseb hija mela jiena, kemm il-pannella għandi bżonn? Per eżempju, nassumu, jiena għal kull 10 units li jiena irid nipproduċi dawn. X'i kemm il-pannella għandi bżonn?
bejn with you, sewa. Għaxix, għax, jeżistu tipi differenti ta' pannelli. Għaw pannelli li huma tal 100 watts, jew 200 watts. Imma t-teknoloġija dejjem tavvanza bħal kull tip ta' teknoloġija oħra. Illum il-ġurnata għaw kumpanija li jibbjaw sistemi ta' 300 watts, ġifieri sistema li hija aktar effiċjenti minn oħrajn. Irrevant ikollok 100 pannella ta' 100, aħna l ikollok aħħar mudell, dik hija ħaġa importanti. It-tieni biex inti naqra idea kif qed tgħid inti 10-11 units per day dejjem kemm average, ikollok bżonn 8 pannelli fuq il-bejt, jiġifieri 4 metri tistejt b'4 metri bħala spazju, għax inti tistax tħalli naqra spazju biex jitla' u tnaddufhom meta ikollu hemm bżonn. X'maintenance għandi bżonn fuq il-bejt? Maintenance la bidda xi ħaġa, hemm kollox taħt garanzija, però ta' ħaġa importanti hija li tindik. Dan bħal nuċċali, jekk nuċċali huwa maħmum, inti mhux tara sew. Jekk il-pannelli ma maħmuġin, il-pannelli mhux jiġġorhom biżejjed enerġija. Ħajtilfu mill-effiċjenza tagħhom. Ara nagħtu pari, speċjalment meta tsir xita ta' ħamnija, biex inti tnaddafhom kemm jista' jkun iżomhom l-osfa. Dak biss aħna nirokkomandaw għandaw lin-nies. Din struttura qed nara li jiktar tidher li jiktar proprjetà minn sistemi oħrajn. Kemm huma reżistenti fadi kemm jifilħu, kemm huwa b'saħħithom meta jiġu pereżempju għal dak ir-riħ qawwi li ġieli jkollna. Pereżempju kellna wkoll dik il-maltempata tas-sir din is-sena. Il-pannelli ta' faċli jifilħu dan it-tip ta' maltemp? No, mela. Il-pannelli bħal kupanella tiflaħ dal-elementi, s'intendi. Il-maltempata sar fil-frak kienet xi ħaġa li hija qed tobqgħod mhux normali, ġifieri tara s-silġ ta' dal-kobor. Aggressi tara ma tant sar sarà dwar fuq il-pannelli fotovoltaici, sa kif ħena pjent ma nafx x'inti ma sarux. Fuq is-solar water heaters iva saru sarat. Però fuq il-pannelli fotovoltaici sewwa normalment il-garanzija tot sa silġ tal-purzier. Aktar minn hekk nagħtu pari li tagħmel insurance, ġifieri il-klima kulħadd jaf qed tinbidel, ara nagħtu pari li kemm se jkun. Tkun kafel bi xogħol. Sew hekk residenzjali, sew ikun kummerċjali. Ma nafx se jiġri. Però bħala doba nistaqsejt inti fuq ir-riħad. Aħna dejjem igarantixxuhom skont ir-riħad tamata, però l-importanti li torbod sewwa. Mhux biss li twaħħar pannelli li ħadd jkun saħħtu, ma xi xurbat li jkun saħħtu. Jiġri aħna meta ntibgħat bliedem fuq il-post, l-importanti jkun jara li ma qabad li ma xi ħajorbod ikun saħħtu kien se jkun. Għaddi nifhem li d-sistema għandek bżonn inverter u xek li jiġi wkoll mal-istess sistema. Mistoqsija forsi nagħmela għal dawk li ġa weħlu sistema. Jekk dawk ikun iridu jkabru, wadi li jżidu, irid jagħmlu sistema ġdida jew iżidu mal-pannelli u weħlu mal-istess inverter li ġa għandhom. Peress li maġġor parti n-nies xew il-pannelli taħt sistema tal-gvern. Hemm ċertu regoli li inti timxi magħhom. Aħna ndejjem nagħżaw lin-nies qabel ma jixtru. Hija importanti kif ħaġa. Però jekk inti sistema ta' l-impanelli u l-inverter u ħadd is-sussidju fuq dik is-sistema inti mhux suppost tżid pannella jew xi tip ta' inverter. Ti tagħmel sistema li hija parti. Allura f'dan il-każ jiżistu żewġ tip ta' affarijiet. Jistu jew central inverter jew micro inverter. X'i tdiri differenza? Jew tagħmel inverter għal kull pannella. Jew inverter għas sistema kollha. Dik hija l-aktar piċċer inverters li huma komuni f'Malta. Il-micro inverters dejjem deħlin aktar popolari. Għal l-imraġuni, speċjalment ikollhom hemm min għandu arblu ta' xi festa. Malhem qed tikkrea del. Għal dak il-każ taħt nagħtu pari li tagħmel sistema bil-micro inverters. Jew każ li inti għandek qafra morta olja, jew bini ta' manġembek olja. Dak il-każ qed nirkomandaw li dejjem tagħmel micro inverters. Però jekk m'hemmx dellijiet, aqqas ħaq il-flussi tagħhom fuq biex tagħmel microinverters. Il-microinverters jew l-inverters ma jiġġenerawx enerġija, il-pannelli jiġġeneraw enerġija. Allura pertanna hu irdu fuq il-fluss fil-pannelli biex tiġġenera qisiet elettriku. Mela, nitkellmu mela għandna l-pannelli installati, qabdim il-wajerjati u niżel l-elettriku minn daw il-pannelli mill-inverter għal ġol għall-isfel fejn għandna il-meter. Spiegħal il-wahda, il-feed-in tariff, xini din il-feed-in, famuża feed-in tariff, u spiegħal daqxin ukoll l-smart meters, jekk għandi bżonn wieħed meter, għandi bżonn snejn, u għaliex għandi bżonn tariff. Bazzikament, kull familja għandha smart meter. Illum il-ġurnata. Illum il-ġurnata, li jgħet jgħelbu. Il-raġuni hija li l-smart meters għandin hemm biex kunta fil-ti l-enerġija tiegħek il-peak moment. Meta tagħmel sistema fotovoltaiċi, ħadd daħħal meter ieħor, żewġ smart meters. Il-raġuni hija din, mela.
Inti normalment tħallas li tkun bi 16 cents u 21 cents l-average. Sintendi hemm ċertu familji li jaħlu ammonti ta' enerġija jitraw għal 32 cents u 62 cents kull unit iġġenera. Però x'inhi feed-in tariff? Feed-in tariff hija sistema li inti ħadbih l-elettriku l-gvern l-Enel Malta sewwa għal prezz li jistabilixxi l-awtorità l-MRA. Dar l-stadju jiet 22 cents. Jo, min għandu 25 u kol? 25 min għamil s-sen għabel. Għal-lista jiet 22 cents. Ġi min dak il-familji għamil 22 cents. Għakul il-ġenera, sawa? Għakul unit? Għakul unit. Inti għad il-ġenera, għad għamil gain. Għax, għax jiet il-ċeħbu 16, jow 21 cents. Għara għad jow 22 cents. Isni għandi pannell la un-offs għallura? Għala s-money-wise? Għala beneficju IVA, però hemm option oħra li għal dawk in-nisti jaħlu bi 60 cents. Li jtuk l-opportunità li toqtol kontijak, option B, toqtol kontijak u żejjer bi 22 cents. I see, u dak li l-sistema tiegħek tipproduċi tużah inti. Matul ġurnata. Matul ġurnata. U bidejja ovvjament. Le bdejja tixtri l-ikver normal. Però iż-żejjed mbagħad forsi inti m'aħniex biss l-ammont kollu li ġenerajt. Għadik xorta t-sensilin. Grazzi għatni ta' dan il-tarif, ċertament daw kienu uħut minn mistoqsijiet li kiko jiena għan installa dan il-sistema fuq il-bejti għaj ta' jep li nkunna. Grazzi għakuna ħatana u koll, pero natu pari dejjem l-nies li dejjem jċekjaw la fertaħħom qabel ma jixtu. Raġuni hija li meta tixtri panel fotovoltaiċi għandhom garanzija 25 sena. Bħedi tixtrija mux għad bidira l-għada. Di mux tiktab lajins, 5 snin, dejja tek għanamejta. Di jaxa ħarġa, parti mill-binja ta' darti għak. Di fiħna partana u l-kull dettalu għu importanti. L-edukazzjoni biex niskunu jafu hija importanti, biex il-ħagġa jedukaw għak nistawarajaw. Ringrazzja. Thank you.